A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Insellem il-kull waħda u wieħed minnkom, ejjew ngħaddu dal-ħin ma' Ġesu, ejjew ukoll niftakru f'tant persuni oħrajn li jieħdu sehem f'dil-quddiesa minn barra minn pajjiżna. Nirċievu feedback pożittiv minn Maltin li jinsabu anke l-Awstralja jew il-Kanada u li jsegwu jieħdu sehem f'dil-quddiesa bl-ilsien tagħna. U hija ta' faraġ għalihom u ta' konsolazzjoni li jieħdu sehem fit-talb bl-ilsien tagħna. Illum ħanitolbu għall-Knisja tal-Post. Aħna għandna ħafna talbiet sbieħ fil-Missal u paġna minnhom li forsi ma tantx nużaw nistqar hija talb għall-Knisja tal-Post, il-Knisja li f'Malta jew f'Għawdex u anke f'pajjiżi oħrajn fejn tinsab int li qed tieħu sehem f'dil-quddiesa allura. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, f'kull waħda mill-knejjes li huma mixja lejk fuq din l-art, inti turi l-Knisja tiegħek waħda qaddisa Kattolika u Apostolika. Għamel li aħna l-poplu tiegħek inkunu maquda mar-raj tagħna u ninġabru ġemgħa waħda fl-Ispirtu Santu permezz tal-Evanġelju u l-Ewkaristija biex nistgħu nidhru bħal ġbija xierqa tal-poplu tiegħek kollu kemm hu u nkunu sinjalu mezz tal-preżenza ta' Kristu fid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien is-Sultan David qal lil Ġoab u lill-kmandanti tal-eżerċitu li kienu miegħu: Morru duru ma' tribujiet kollha ta' Iżrael minn Dan sa Birsaba u għoddu l-poplu biex jien inkun naf l-att tal-poplu. U Ġoab ta' lis-Sultan l-att taċ-ċensiment tal-poplu li kien ilaħħaq għal Iżrael 800,000 raġel kapaċi jislet ix-xabla u għal Ġuda 500,000 raġel. Iżda wara ċ-ċensiment tal-poplu, David ħass qalbu taqtaq u qal lil mulej: Dnibd bil-kbir bli għamilt, issa mulej neħħi nitolbok dan il-ħażen tal-qaddej tiegħek għax tbellaħt bil-bosta. X'in David qam filgħodu, il-mulej kellem lil Gad il-profeta, il-veġġent ta' David u qallu: Mur
u għejt lil David dan jgħid il-mulej: 3 ħwejjeġ inqedlek quddiemek, għażel waħda minnhom u jien nagħmililek. U Gad mar għand David u ħabbarlu u qallu: Trid int li jiġuk 3 snin taqs fuq l-art? Jew taħrab għal 3 xhur minn quddiem l-għadu tiegħek u jiġri warajk? Jew nkella li jkun hemm 3 ijiem pesta f'pajjiżek? Iżda aħsibha u għejdli x'għandi nwieġeb lil min batni. U David wieġeb lil Gad: Inħossni f'dieqa kbira. Ħalli naqa' fit il-mulej għax kbira l-ħnina tiegħu, imma ma rridx naqa' f'idejn il-bnedmin. U l-mulej bat il-pesta f'Iżrael minn filgħodu sal-ħin miftiem u mietu mill-poplu minn Dan sa Bersaba 70,000 ruħ. Meta l-anġlu kien sejjer imett idu għal fuq Ġerusalemm biex jeqrida, il-mulej sob bih mid-deni u qal lill-anġlu li kien qiegħed jagħmel ħerba mill-poplu: Biżżejjed, żomm idek. Dak il-ħin l-anġlu tal-mulej kien ħdejn il-qija ta' Arawma il-Ġebusi. X'kien David lemaħ mill-anġlu jaħbad tan-nies, kellem lill-mulej u qallu: Arani, jien dnibt u jien għamilt id-deni, imma dawn in-naċ x'għamlu? Ħankun nitolbok idek fuqi u fuq dar missieri. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Aħfirli mulej il-ħażen tiegħi flimkien, aħfirli mulej il-ħażen tiegħi. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura u għandu id-dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li jebda ħażen ma jgħodlu l-mulej u m'għandu ebda għerq f'qalbu flimkien, aħfirli mulej il-ħażen tiegħi. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jien qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirtli il-ħażen ta' dnub tiegħi flimkien, aħfirli mulej il-ħażen tiegħi. Għalhekk kull min hu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niket, jekk ifuru l-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh flimkien, aħfirli mulej il-ħażen tiegħi. Int kenn għalija mit-taħbit tħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek flimkien, aħfirli mulej il-ħażen tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom jgħid il-mulej u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt, daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu: Mnejn kisbu da kollu? U x'inhu dan l-erf li natalu bis-saħansittra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-Mastru Daxxa bin Marija u Ġagbu u Ġosé u Ġuda u Xmun u ħutu l-bniet mhumiex hawn magħna? U huma skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Qalilhom Ġesu: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem.
il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fl-Evanġelu skont San Mark qegħdin naraw jum wara l-ieħor bosta siltiet li jiddeskrivu il-ħidma ta' Ġesu, il-missjoni tiegħu fost in-nies. Jgħallem, ifejjaq. Il-bieraħ rajna kif fejjaq dik il-mara li kienet ilha tant snin marida meta messet it-tarf tal-mantar tiegħu u mbagħad ġab lura l-ħajja lill-bint Ġajru. Llum għandna l-Ġesu li jmur f'pajjiżu mela fl-inħawi ta' Nażaret jew f'Nażaret stess. U hemmhekk meta mar fis-sinagoga kif kien isir normalment kienu jistidnu raġel biex iwassal il-kelma. U dakinhar qalu lil Ġesu stess. Innutaw ftit ir-reazzjoni tan-nies, mela n-nies semgħuh. Semgħuh ix-għandha il-kelma. Imma mbagħad staġbu. Issa hemm min staġeb għax qatt ma kien semgħu. Hemm min staġeb bih għaliex il-mod kif qal u wassal il-kelma laqtitu. U hemm min staġeb u baqa' newtrali, baqa' kif kien. Fil-fatt diversi minn daw in-nies uraw nuqqas ta' fidi u bdew jiddubitaw minn kisbu da kollu, ta' fejn tgħallem u dal-erf minn fejn ġabu. U aħna da ma nafuhx, mhux il-Mastru Daxxa dan, x'jista' jkun jaf dan, mhux jagħmel xi siġġu xi mejda jaf dan. U nafuhom il-kuġini tiegħu, il-kelma aħwa tfisser kuġini, il-qraba tiegħu Ġagbu, Ġosè, Ġuda u Xmun. Kien hemm min webbes qalbu, kien hemm min ma laqax il-kelma, min naqas mill-fidi fih. U l-Evanġelista jtina dettall importanti u huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Jiġifieri tfixklu. Il-kelma skandlu tfisser tfixkil. Il-kelma propjament tfisser bl-ilsien Grik żraga li tidħollok fis-sandli jew fiż-żarbun u ma tħallikx timxi għax hija skomda. U tajjeb nieħdu dal-punt magħna llum. Il-kelma ta' Ġesu li nisimgħu qiegħda tkun ta' sfida. Jiġifieri l-kelma tal-mulej tiċċellenġjak jew tħallija tiċċellenġjak fuq xi aspett jew ieħor ta' ħajtek. Irrifletti ftit fuq xi aspett li inti tħoss li hemm bżonn tagħmel progress fih. Jew li tħossok għandek xi xkiel qed tħalli l-kelma tal-mulej, il-kelma ta' kuljum tiegħu, il-kelma tiegħu ħajja u qawwija tisfidak. U tisfidak mhux biex tibqa' tistaġeb le, imma biex inti mill-istaġib tgħaddi għall-azzjoni, tgħaddi għal deċiżjoni. Dik il-kelma tal-mulej li kapaċi tiskandalizzak, kapaċi ċaqalqek, kapaċi tisfidak biex inti tkun dixxiplu aħjar. Mulej Missier Qaddis aħna nresqulek it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej biex il-kelma tiegħek li aħna nisimgħu tkun għalina kelma li tisfidana biex ngħaddu għall-azzjoni, biex ngħaddu għall-konverżjoni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, mulej missi l-qlub u l-imħuħ tal-mexxejja biex jarfu li t-triq il-qudiem mhix dik tal-vjolenza u tal-pika u tal-gwerra, imma dik tal-paċi u l-ftehim. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżies mejtin kollha tagħna, dawk li qegħdin noffru lill-quddiesa għalihom. Għamel mulej li jaraw wiċċek għal dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna talbiet ieħor li hemm f'qalbna bħalissa u għatina l-għajnuna tiegħek biex b'qalb miftuħa u sinċira inħallu l-kelma tiegħek tisfidana biex inkunu insara u bnedmin aħjar. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-imħabba bla qis ta' ibnek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex il-frott tal-ħidma fed-dejja tiegħu permezz tal-Ministeru tal-Knisja mqazza ikun taġid għas-salvazzjoni tad-dinja kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier ta' tieba bla qis li nroddulek ħajr u li snulek innu ta' glorja u ta' tifħir. Għaliex bil-kelma tal-Evanġelju ta' ibnek waqqaft knisja waħda mill-popli l-ilsna u n-nazzjonijiet kollha. U biha ma tiqaf qatt tiġbor flimkien il-popli kollha bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek li jagħti l-ħajja. Tagħti xhieda tal-imħabba tiegħek u bla qiegħda twassal lil kulħadd it-tama ħinja tas-saltna tiegħek u tiddi bħala sinjal tal-fedeltà tiegħek li inti wetna għal dejjem f'Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk maqtajja kollha tas-sema infaħruk għal dejjem fuq l-art waqt li bleħen wieħed mal-Knisja kollha ngħidulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolja tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għolja tas-smewwiet. Qaddis tas-sew intu ta' min isebħek, u Alla kollok imħabba għall-bnedmin li dejjem taqaf moħħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbierek tas-sew ibnek li jinsab fostna għax inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk missier kollok kniena biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal ħobs birek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier Qaddis aħna nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna li jint wassaltu għal passjoni u l-mewt fuq is-salib u għal glorja tal-qawmin għal-ħajja u qedtu fuq il-leminija tiegħek. Sakemm hu jerġa' jiġi inħabru l-emil ta' mħabtek u noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru s-sagrifiċċju tal-għid ta' Kristu li ġie mogħti lilna u bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabtek għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Ażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarbnu. Ġeddet mulej bid-dawl tal-Evanġelju il-Knisja li hija hawn f'Malta. Wetta ir-rabta tal-għaqda bejn il-fidili u r-rajja tal-poplu tiegħek. Flimkien mal-Papa Aljun
mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isqof Anton u mal-isfijiet kollha biex il-poplu tiegħek imġarrab mit-tilwin f'din id-dinja jiddi b'sinjal profetiku tal-għaqda u l-ftehim. Ftakar mulej f'ħutna li marru qabilna fis-slim ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Daħħalhom għall-lena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet għatihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll għatina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek mal-Verġni mqazza l-Om tal-Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswaw lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlis semeħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ara, jien fil-bib u qiegħed inħabbat, jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jismani u jiftaħ li l-bib, jien nidħol għandu niekol miegħu u hu jiekol miegħi. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Mulej, wettaq sal-aħħar il-Knisja tiegħek fil-fidi sħiħa, fil-qdusija tal-ħajja, fl-imħabba tal-aħwa u fil-rabta safja miegħek. Ibqa' dejjem mexxija bl-għajnuna tiegħek, int li qatt ma tieqaf tajjixha bil-ġisem qaddis u l-kelma ħajja ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien irbidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet intella s-sema bir-ruħ bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tal-ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfridna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja.
grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob għalina, togi ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju itlob mqaddes, għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tallet neħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf tallet neħid nubiet tad-dinja, smana nitolbuk mulej, ħaruf tallet neħid nubiet tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina qaddisom biex malla, ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddeja tijek mulej alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.